Semmilkom u nilqakom għal programm ieħor mis-sensiela Globalist. Illum se nittrattaw is-suġġett tal-letteratura u l-lingwa Maltija. Flimkien magħna Trevor Zara, kittieb u awtur. U magħna. Nsemmulkom u nilqakom għal programm ieħor mis-sensiela Globalist. Illum magħna għandna lil Trevor Zara, kittieb u awtur Malti. Nilqak fil-programm. Nsellem lek u nsellem l-semmiħ. Trevor, biex ngħaddi għal ewwel mistoqsija. Kemm ilek tikteb kotba u minn fejn għanqlet din il-passjoni? Ħammur daxxel il-bot mhux ħażin. Imma ħajkonna mmorna għal-bot mhux ħażin. Kif taf inti meta rajtu tibda tikteb il-kodba inti ma tkunx bdejt mill-kodba l-ewwel, tkun bdejt minn xi ħaġa ħafna ħfef. Mindu kont żgħir jiena nisma' l-istejjer u l-naqra kienet dejjem passjoni tiegħi. Għal grazzi tagħha trabbejt familja fejn il-ktieb kien dejjem preżenti. Jiġifieri il-papa tiegħi kien librerija kbira d-dar. Il-papa dejjem jaqra, żewġ ħuti akbar minni nafhom jaqraw dejjem. Allora drajt dak l-ambjent li ktieb kien preżenti u kien importanti fil-ħajja tagħna. Però semmejtlek li kont nħobb nisma' l-istejjer ukoll. In-nanna u t-siga tiegħi li kont inkun ħafna għandhom jiena kienu jirrakkuntaw li ħafna stejjer. U llum nħoss li dak l-istejjer li kont nisma' u meta ngħid stejjer mhux bistejjer ta' anki poeżiji, in-nanna kienet taf ħafna poeżiji bil-amment u leġġendi u aneddoti tal-familja. U naħseb li dawn li propju jiena inizjalawni lejn dan il-qasam. Bdejt nikteb xi poeżiji jew taqbiliet insomma. Meta kelli xi 9 snin l-ewwel li ktibt kont. Taqbila ta' ġifier erba' versi jaqblu fl-imkien. Imbagħad l-iktar xogħol li ktibtu li mbagħad ġie ppubblikat kienu l-Prasparta Kunċetto Marinton. Dak ktibthom kont l-iskola kont fil-vaganzi bejn ir-raba' sena u l-5 sena tas-sekondarja. Ktibthom għall-Gost kont bla ma jekk ma nafx kif kienu tal-television, għad kien fetaħ il-television ta' Malta u talbu minn għandu xistil battomlom, aċċettawhom, araw fuq il-television, offrew li ġob ma' television, dħalt bħala scriptwriter, għamilt sena nofs. Ġifir dak l-ewwel xogħol tiegħi. Però l-imbagħad l-ewwel ktieb li pubblikajt kien il-Polina tad-Deb 1971. Sena qabel twelid Jiena. U famu issa kxift kemm iż-żmien. Ċiftek issa. U niftakar dak il-ktieb sew jiena x'kont qrajt jiena wkoll meta kont għadni skola kont għadni tifel u kien ġifieri joġobna ħafna u għadhom jaqrawh saħansitra sal-lum. Tiskanta għadu popolari sal-lum. Għax imbagħad kont ktibt għadzi ħalek kif ġidak. ħanarġu morru l-bot, għettara jkonna. Ħalsaqsik di mistoqsija. Għaxa actually di-mistoqsija hija mistoqsija li għandha x'taqsamma di li għadek sewa. Attenti. Min fejn iġibhom l-idejat u l-karattri li għandek? Tikrejhom jew tarhom x'imkien jew forsi tkun għaddej minn x'imkien u jiġik xi ħaġa f'moħħok jew tara persuna, jiġik xi ħaġa f'moħħok tgħidha isma' dak karattru tajjeb ta' biex forsi nagħmlu fil-waħda mill-istejjer tiegħi jew tisma' xi ħadd tara xaħat fuq il-television, kif minn fejn ġibhom? Huma taħlita ta' tnejn. Ara, semmejtlek in-nanna u t-sija li kienu jirrakkontaw l-istejjer. In-nanna kienet tajla ħafna fuq in-nanni tagħha. Jiġifieri in-nanna dik il-ħabta kellha 80 sena. Mela meta qed tajla fuq in-nanni tagħha kif qed immorru l-bot. U l-Prasparta Kunċetto Marinton ktibthom propju b'dak l-ambjent li kienet tirrakkonta lin-nanna l-ambjent jiġifieri ngħidu tal-20ijiet da. Qed immorru 1920s. 20s qed immorru da 20 sena qabel gwerra. Issa ġili saqsuni għal konċettu ma nittok li jesistu, nedilhom ma kienux jesistu bħala huma, imma huma sintesi ta' ħafna nies illi n-nanna kienet tajta magħhom. Ġifieri ma bnejthomx fuq karattri partikolari, imma kienu għaqda ta' ħafna karattri flimkien. U din nagħmilha ħafna jien, u mhux jien biss ġifieri ħafna kittieba din ukoll jagħmluha, illi jiena ngħidilhom il-kittieb ma jagħmilx copy and paste. Imma jieħu
biċċa minn dak, biċċa minn dak, biċċa minn dak, Tajjeb. biċċa minn dak. Kesu jibni bħal ta' Frankenstein. Eżatt, Tibni jena karat- nagħmel l-istess għax niktab ukoll, Allora, ġifieri, taf ġifieri, taf ġifieri. nifmek 100%. Però inti semmejt li puntat li tara n-nisu, ġilu kun hemm nisu bat li jispirawk, iktar Iva. minn oħrajn. Ġejta dal-karattru kemm hu interessanti, x'tip ta' bnedem hu, Xi kultant. jew mhix x'għadda. Iva, veru, xi kultant tintaqa' ma' xi ħadd. Tkun jagħtina mhix x'imkien tintaqa' ma' xi ħadd, u mbagħad jew forsi kun da qiegħed xi kafetterija u jiġi xi ħadd ikelmek. U qisu dak il-persuna li jiġi jkellmek, qisu Tħoss li huwa tħoss li qatt ma kontrajtu, però li jista' jkun wieħed mill-karattri għax għandu karatteristiċi partikolari. uniċi. Mela. Uniċi. Allura tkun tajjeb għalik li forsi jispera għal xi ħaġa. Eżatt. Biex naddu għal-mistoqsija oħra, li huwa l-aktar ktieb għal-qalbek minn daw il-kodba, sensiela ta' kodba kollha li ktib. U għala. Sinċerament ngħidlek li ma nafx u m'għandix ktib wieħed ngħid għal-qalbi dak l-iktar li huwa l-qalbi li ktib. Ma naħsibx li għandi. Jew storja forsi. Jew storja. L-iktar li għandi huwa l-istil. Jiena ktibt kemm għat-tfal kemm għall-kbar sewwa. Anzi l-aħħar qed nikteb iktar għall-kbar. Għalkemm għall-kbar minn dejjem ktibt jiena l-ewwel romanz li ktibt kien sentejn wara li ħriġt l-ewwel ktieb. Fil-71 ħriġt ktieb għat-tfal. Fit-73 ħriġt romanz għall-kbar. Minn dejjem ktibt għall-kbar. Insomma, ktib pożi, ktib ta' avventura tfal, ister tal-annimali, pożi, l-iktar naħseb ġeneru li nħobb għan-novella, il-short story, dik l-iktar nħobb. Fil-fatt, għandi 5 kodba ta' stejjer osra, 2 minnhom ġew pubblikati anke barra minn Malta fi Franza, għandi ieħor ir-Russja wkoll publikat. Daw maqlubin, din maqlubin translated għal-Russu, għal-Norveġiż, għal-Franċiż, dawn ġew pubblikati barra issa. Ifri in-novella short story l-iktar ġeneru li nħobb. Ġifieri m'għandix ngħid ktieb partikolari, imma dawk il-kodba tan-novelli, ġifieri l-ewwel li ħriġt kien jiena Lubin, dak kien 95. U mbagħad bdejt noħroġ isu kull 3 snin. U wara Lubin ħriġt mbagħad minn għalija Provence, u mbagħad ħriġt Sepja, u mbagħad ħriġt Vespri, Penumbra. U issa ħriġt l-aħħar wieħed tiegħi l-itwal xogħol li għamilt, li huwa ktibt 1000 paġna, għamilt storja għal kuljum tas-sena. Il-ktib semmejtu fil-fatt 365. Għax għandek storja bid-dati u l-istejjer. Osra forsi naħseb. Osra ħafna. U l-istejjer xuħut minn fejn stajt u ma abbinati ma x'qed jiġri dakinhar. Ġifieri jekk jum l-om, jum il-missier, jekk l-miliet, kull ġimgħa kbir, jekk karnival. Idea sabiħ ħafna. Għattom hekk. U l-idea tiegħi kienet forsi biss tlek ħaġa oħra issa. Le. Allura jien dejjem ngħidulhom importanti li ndarru l-tfal jaqraw għal-gost. Mhux biex nitgħallem, mhux biex jiena nkun naf nikteb bl-Ingliż jew bil-Malti, biex nieħu gost. Għax jekk nieħu gost, u mbagħad se nieħu ħafna affarijiet oħrajn li jkunu moħbijin ġol ktieb. Li jkunu ngħidu bl-Ingliż bejn il-versi, ma jidrux. Reading between the lines. Issa imma irrid nieħu gost. U din ngħidha kull meta jintervistawni ngħidha din. Ħa nirrepetiha, forsi min ġieli semani jgħid kemm ħajtum jgħidha din, imma jiena nemminha u nħobb ngħidha. Ngħidhom il-qarib bħall-ikel. L-ikel qiegħed hemm biex il-vitamini. Imma nieħu gost niekol. U meta niekol ma qgħodx nagħtikas il-vitamini, nagħtikas l-ikla kemm ġiet tajba, kemm qed tinżil li ħasin. Imma l-vitamini qed noħodhom bla ma naf. Iktibek suppost jagħmellek. Ittik il-pjaċir qed jgħalmek. Imma bla ma taf, bla ma tagħtikas. Però trid tħossok li qed tieħu pjaċir li taqra, qed tieħu pjaċir b'dik l-istorja b'dak il-qari li qed taqra. Għax isek meta inti qed tiġi imbuttat biex taqra, l-għor se tlef il-pjaċir u forsi anki għas tifhem dak li tkun qed taqra. Dan appunt importanti li tissemmi inti imbuttat, inti użajt il-kelma imbuttat u ekku kemm ħażin. Jien ma ngħidx it-tfal nimbuttawhom jaqraw, inħajruhom. Intuhom l-eżempju. Għalhekk semmejtlek qabel jien għat-tfal tal-iskola, speċjalment dawk li qegħdin kindergarten, u mbagħad stage 1, stage 2. Hemmhekk naħseb il-push naħseb push ġifieri push bħala lejn il-qari biex jieħdu pjaċir jaqra. Mod pożittiv. Minn hemmhekk għandha tiġi. Taf minn fejn tibdilhom it-tfal jaqraw skont ir-riċerka qabel jitwildu. Qabel jitwildu. Illum jafu li t-tarbija fil-ġuf tirreaġixxi pereżempju għall-mużika.
Ekk ukoll tirreġixxa l-ħoss tal-missier jew tal-om jew ta' min ikun jirrakkonta storja. Issa ma tkunx qed tifhimha il-plott, imma dak il-vuċi tal-om jew tal-missier li qed jaqrawla, qed jirrakkuntawla. Dak jidħol ġo fiha. U jisir bħala parti min-natura tagħha. Għax l-om ma tkun tqila qed tgħaddi sa informazzjoni indiretta lejn il-ġus. Mela. U għalhekk it-tfal irridu nibdew dan ir-ritwal ħansejjaħlu hekk ta' rakkuntar ta' storja għandu jibda qed ngħidlek minn qabel jitwildu jibqa' sejjer. U dan iservi mhux biss biex it-tfal jidraw jaqraw, imma anke rapport sabiħ bejn ġenituri u tfal. Għax inħobb ngħid illa dak il-mument maġiku ta' meta qed naqrawlhom storja jew nirrakkuntawlhom, issu m'għadniex iktar aħna l-ġenituri ma' tfal, sirna ħbieb u dħalna f'din avventura, f'din dinja fantastika. U dan naraħ importanti ħafna. Trevor, semmejt li qabel li għandek xi kotba pubblikati barra minn Malta, fosthom ir-Russja, Norveġja. X'aqt insaqsik, ktibt kotba li huma b'lingwi differenti, mhux ġew iddabjati. Le, mhux it-tradotti, li jiena dejjem ktibt bil-Malti. Ħanilek għaliex jiena nemmen illi biex tikteb b'lingwa oħra li mhix tiegħek, lingwa trid tkun mhux tafa, trid tkun tiġri ġol-vini tiegħek. Għaliex? Għax il-kitba kreattiva m'għandax taqsam xejn mal-kitba ta' email, jew ma jiena sempliċement ktib nota. L-Ingliż illum huwa t-tieni lingwa tagħna aħna. L-Ingliż għandna bżonn immensament, jiena dejjem ngħidilhom titu taqraw bil-Malti imma anke bl-Ingliż. L-Ingliż importanti. Imma ngħid għalija jiena l-Ingliż ma nħossux biex nikteb mod kreattiv. Għax il-kelma kreattiv tfisser li l-lingwa tant ikun nafa. Li naf nikser ir-regoli tagħha. L-arti hemm issir arti, meta biex timxi mar-regoli biss, ma tkun taf kif tikseru b'mod intelligenti b'mod kreattiv. U allura jien naħseb li biex tikteb b'lingwa hekk trid tkun il-lingwa tkun għexta, tkun fil-kultura ta' tiegħek. Jiena dejjem ktib bil-Malti. Imma llum grazzi tagħna għandna dan il-faċilità, ċoħ l-opportunità illi kotba jiġu tradotti. Pereżempju jiena kelli l-vantaġġ illi it-traduttriċi li traduċit li għall-Norveġja għan-Norveġiż, Kristina Quintano, hija omma Norveġiża missiera Malti. Qarita fiż-żewġ lingwi tajjeb. Kemm dik il-faċilità. Ir-Russa li traduċiet li hija Russa, Jana Bsajla, hija Russa. U nafa wkoll. Taf Malti daqsna u iktar minna. Iva, nafa wkoll. Għax jiena Jana impressjonanti. Kemm taf mhux titkellmu biss, taf tiktbu b'mod perfett, laqqas il-Malti ma jafu kif jibru. Tikteb kotba wkoll minn għalija. Kitbet tibta pożi interessanti. U għandha dizzjonarju minn għalija. Ekku. U kelli dal-vantaġġ. Ta' Franza, it-traduċjom li ngħidu minn bridge language mill-Ingliż. Mill-ewwel kienu maqlubin għall-Ingliż tiegħi. U mbagħad dal-Franċiż li kien jaf bl-Ingliż, ma kienx bil-Malti, qalibhom u dan għandi 3 kotbas bħalissa. Għandi 2 ta' novelli u wieħed l-ktib ta' Nanna Ġenoveffa illi wkoll ġie tradottu kollha Franċiż. Da traduċjom mill-Ingliż imbagħad. Skont Traversara, il-Maltin ħobbu jaqraw. Jekk inqabluhom ma' pajjiżi oħrajn, mhux speċjal mal-pajjiżi Nordiċi u Skandinavi ma naħsibx li jaqraw daqshekk. U jien dejjem ngħid, Robert, hemm fenomenu li jiena m'għandix risposta li ħadd, imma nosservah, illi ħafna drabi tfal ikunu jaqraw. Ma nibdu jersqu lejn l-adolescenza, ma jaqrawx iktar, jew inaqsu drastikament mill-qari. Jista' jkun li forsi għax il-piżijiet tal-iskola jiżdidu. Waħda mir-raġunijiet tista' tkun iva. Waħda mir-raġunijiet tista' tkun li tant ikollhom pressjoni tal-O levels u tal-mbagħad minn imur junior college u dan, ara jkollhom ċertu qari ngħidlu tal-ċessità, allura jitbedu mill-qari għall-gost. Isir qari ta' neċessità. Hemm ukoll ir-raġuni li fl-adolescenza tfal jibdew iktar jissoċjalizzaw ma' tfal oħrajn li jiġu l-ewwel hemm u jien naf iktar ikun illum jużaw l-kelma cool, iktar cool illi inti tmur id-disko ma' sħabek u minn toqgħod taqra f'xirokna. Allura ikun dik il-fażi wkoll. Però jiena naħseb dan m'hemmx riċetti, ġifieri, imma naħseb li dawk it-tfal li meta jkunu għadhom żgħar ikunu rabbew fihom b'mod naturali l-kilba l-gost tal-qari, naħseb li iktar diffiċli biex jitbedu mill-qari mbagħad. Semmejt kunt tajjeb inti dwar il-Maltin li jiktbu fuq il-medji soċjali wkoll. U fil-fatt, il-mistoqsija li missija dwar din. Jiena ninkwita ħafna meta nara kitba fuq il-medji soċjali bil-Malti. Ħafna
kitba li nara tkun b'Malti miktub verament ħażin. U naħseb inti dal-fattur tafu inti l-kol minn żon noqgħod infemmulek. Minn fejn taħseb li ġejn dal-fattur? U kif forsi nistgħu nirranġawh? Mela ħa nibdew hekk ara. L-ewwel tira naħseb illi ħafna nies ma jiktbux b'Malti tajjeb għax ma jkunux jaqraw bil-Malti. Kull lingwa, il-lingwa qegħdin hemm biex titkellimhom. Jiena kont qed nirreferi forsi naħseb fidni għall-ortografija. L-ortografija. Sew, issa mela l-lingwa qed hemmhekk biex titkellimha biex tuża. Issa, l-lingwa meta inti qed titkellimha qed tkun taf il-mekkaniżmi tal-lingwa sewwa. Però meta tiktibha qed tkun taf l-ortografija. U tibqa' titrużu ġurnat l-ortografija sewwa. Jiġifieri dan kollu ġej minnu qastaqari. Min jaqra ħafna ma jiżbaljax wisq. Sewwa. Min jaqra qatt se jiżbalja. U din is dwar kull lingwa oħra mhux il-Malti biss. Jekk kien l-Ingliż pereżempju nitkellmu biss u ma naqraħ qatt, ċertu kliem ma nkunx naf kif nikbu. Sewwa. Issa, għal min jikteb ġili Malti mkisser. Jiena ċertu nies naħfrilhom sa ċertu punt. Għaliex? Għax jekk persuna ma kellix l-opportunità li tistudja. Jekk di ma talmitx biżżejjed imħabba raġunijiet illi tafhom hi biss. Għardik ma nikkundannajix għaliex tikteb. Anzi, ċertu nies nammirhom iktar jiena. Għax jagħmlu sforz u jiktbu bil-Malti. Jiena nippreferhom jiktbu bil-Malti mkisser milli ma jużawx. Nippreferhom hekk. Kultant ukoll jiddependi inti fejn qed tikteb. X'jiġifieri, ara ħanelek xi ħaġa wkoll inħobb ngħidha jien. Nedhom il-lingwa bħal ħwejjeġ tagħna. Aħna nużaw il-ħwejjeġ skont l-okkażjoni. Ġifieri jekk inħammur tiġ, ma mmurx libes bil-paġama jew bit-tracksuit. Mhux għax it-tracksuit hija xi ħaġa ħażina jew il-paġama, imma x'dak għandhom posthom. Meta nużhom posthom ikunu tajjeb. Il-lingwa wkoll. Il-lingwa tibdel, ir-reġistri ngħidula, ir-reġistri tagħha. Skont jiena fejn inkun. Mela kieku jiena bħalissa nitfu l-kamera, noqgħdu nitkellmu hekk jiena u inti. Aktarx bla ma rridu, ħankun rilassati iktar. U ħannużaw lingwa daqsxejn differenti. Nużaw vokabularju forsi mod ieħor. Għaliex? Għax inti issa ma dikx formali. Jekk huwa qassis qed jagħmel omelija, jekk huwa għallim qiegħed fil-klassi, jekk huwa l-isqof qed jitkellem jiena f'San Ġwan, jekk hu l-Prim Ministru qed jagħmel stqarrija. Dawn jinbidel il-livell tal-lingwa. Iktar minti formali, iktar ħatuża lingwa ordinata, strutturata kif suppost. Però jien qed nara li iktar ma mmorru lejn il-futur, aktar il-lingwa Maltija mhux tal-qed tinduża inqas, qed tinduża ħażin u qed jitlu ħafna kliem li qatt ma smajna bih fil-lingwa Maltija. Isna ġejna qabel aħna l-lingwa tagħna lingwa semitika. Semitika b'ħafna sottostrutturi romanzi u eċċetera. Eżatt, u anke ġejja hemm kliem Taljan, ftit Franċiż. Ekku. Issa b'daqqa waħda però spiċċajna. Robert, għana waqfek mhux il-Malti bissu hekk, L-iktar lingwa li jekk huwa l-Ingliż. Għax l-Ingliż ta' minn ngħidu, jekk treħħilu minnu il-Franċiż, il-Ġermaniż, il-Latin u l-Grieg, ma nafx jibqa' minnu. Darba xi ħadd qal u naqbel miegħu qal kieku l-Oxford English Dictionary, innaħħu dal semmejt jien, jispiċċa pen fl-daqshekk ara. Il-kliem. Ġifieri li aħna indaħħlu kliem barrani jekk għandna bżonnu u diħa niktibha bit-tri kbar, underline, jekk għandna bżonnu, ma importax. Ġifieri, kliem li marbut pereżempju ma' dinja diġitali, ma' teknoloġija, dak bil-fors. Bil-fors. U dan il-lingwu kollha qed jagħmlu. Huma kliem universali. Ara ftit pereżempju raj u tinduna kemm qed idaħħlu kliem bħal dak għax għandna bżonn. L-ara ħaġa li qed tiġri huwa li aħna naħsbu bl-Ingliż. U flok noqogħdu ngħidu għandna kelma bil-Malti, naqbdu kelma bl-Ingliż, naf ġew indawruha. Qed tifhem? U nużaw din. U nibdew ngħidu nibbejkja, flok ngħid naħmi, u ngħid nipplejja, flok indoq jekk ukoll statu play ismu. Qed tifhem, jiġifieri dawn huma ħżien għaliex? Għax dawn m'għandniex bżonnhom għax għandna diġà kliem. Jiġifieri huwa sagrileġġ li inti toqtol li għandek biex iddaħħal kliem barrani ma feċ mbażwar. Tifhem? Dak il-ħażin. Imma sakemm qed tissellef kelma għax għandek bżonna, għax m'għandekx bħala, għax hija marbuta ma' teknoloġija ġdida, dik allura hija importanti. Anzi l-lingwa żomm ħajja bekk. Il-barranin li
qegħdin magħna. Issa qed jintegraw magħna. Aw ħafna minn kważi tista' tgħid minn kull pajjiż. Hemm ħafna wkoll tfal tagħhom fl-iskejjel. Il-lingwa Maltija qed tiġi qisha lingwa sekondarja. Taqbel jew ma taqbilx, dana just question, mistoqsija, li il-Malti forsi għandu jiġi iktar protett biex forsi min jiġi hawnhekk u jkun jgħid jintegra magħna jitgħallem aktar il-Malti mhux nispiċċaw il-Maltin irid bil-forsi jitkellmu bl-Ingliż biex kif naġevolaw il-ħaddieħor. Għax di waħda mill-affarijiet li qed iddejja ħafna mhux naħseb jiena. Qed tippreokkupa ħafna nies. Tippreokkupa naħseb il-poplu Malti kollu. Robert, qed noħu ħafna li semmejti li din, għax dina kull fejn ikollu opportunità titkellem fuqha noħu gost. U toqgħod attent kif tgħidhom l-affarijiet għax xi kultant meta tgħid forsi taqbad xi bħal daw, jibdew jaħsbuk li inti xi persuna li toħbod razzista jew li mhux il-każ. Ara Robert, inti semmejt kelma importanti ħafna. Inti għat li jintegraw. Biex jintegraw, rridu kun jafu l-lingwa. Jekk barrani, immaġina Malti mar l-Awstralja. Jista' jintegra xi darba jekk ma jafx l-Ingliż da. Qatt ma jintegra ma jafx l-Ingliż da. Qatt. Nista' jien ammur il-Ġappun, ngħix il-Ġappun, u nibqa' ma nafx il-Ġappuniżi. Ma jistax ikun. Ma nintegrax. Post wieħed. Ma nintegrax. Pajjiż wieħed li qiegħed fl-Unjoni Ewropea u jekk ma tkunx taf il-lingwa dawn laqas Brussell. Mhux hemm il-Ġermanja. Il-Ġermanja kitbu l-Brussell inti jekk ma tkunx taf il-lingwi hemmhekk, il-lingwi stabbilit hemmhekk inti ma tagħmel xejn. Mela ħalla ġolu rissallietna mela. Qed jiġu l-barranin Malta? Issa kux tajjeb u ħażin, dik ma nidħolx fiha, dik ħaġa oħra. Pajjiż tajjeb li kollu imma jekk mhux qed jiġu żejjed dak hija issa ħaġa li inħalli min jifhem iktar min jitkellem fuqha. Imma it-tfal għax tisemmejt it-tfal fl-iskej, l-iktar ħaġa importanti. Nagħlmuhom jitkellmu bil-Malti, mhux jikdbu, mhux jaqraw, dik tiġi wara jekk hemm bżonna, għax il-lingwa qegħdem biex titkellimha qabel kollox. Il-bridem da 100 ta' snin jitkellmu il-lingwa qabel skopra kif jikteb, il-lingwa biex nitkellmuha qegħdem qabel kollox. Mela l-dawn it-tfal barranin, importanti, mhux nakkomodawhom inkellmuhom bl-Ingliż għax ara xi qed jiġri. It-drab. U iva, jekk huma kulħadd ikellmuhom bl-Ingliż dawn, ma jħossux il-bżonn li jitalmu l-Malti. Għaddi kemm kont fi skola fejn kien hemm it-tfal veru żgħar, tal-ewwel x'ismu, u f'din iskola partikolari kif qed jiġi f'ħafna skej kien hemm kwantità kbira ta' tfal barranin. U l-għallimek kattilhom kellmuhom bil-Malti. Għax it-tfal għandu l-kapaċità sabiħa li jitalmu malajr il-lingwa. U jistgħu jitalmu kull lingwa li jxorbuha. Inti jien ma ngħidx tkellimhomx bl-Ingliż ta' le. Anke tfal Maltin kellimhom bl-Ingliż, għallimhom l-Ingliż imma wkoll il-Malti. It-tfal kapaċi tal-mu żewġ lingwi ta' 3, 4 kemm ittihom. Dan fenomenu ieħor illi fiċ-ċokon aħna għandna dil-faċilità li meta nikbru nitilfuha. Jiġifieri jien illum ta' 72 sena ma nitallimx lingwa malajr daqskemm jitallimha tifel ta' 3 snin. Of course. Jien irid nagħmel sforz biex tallimha, imma kieku tifel ta' 3 snin mingħajr sforz ta' xejn kellmu dik il-lingwa u jixroba. Mela da tfal barranin kellhom bil-Malti u tiskanta kemm jieħdu gost huma u għandna tfal ta' qed jitalmu l-Malti, għandna kbar qed jitalmu l-Malti u jafuh tajjeb. Jiġifieri issa x'jiġri jekk ma nagħmlux hekk. Jekk ma nagħmlux hekk jiġi dak li semmejt inti l-ewwel. Nispiċċaw l-iskejjel jiffunzjonaw bl-Ingliż. U xi tfisser tiffunzjona bl-Ingliż? Għandna reċta tajjeb il-premjazzjoni ssir bl-Ingliż. Ġi l-żmien tal-miliet inkantaw l-nijiet tal-miliet bl-Ingliż. U għandna dal-patrimonju kbir ta' n-nijiet, ta' drammi bil-Malti u nitilfuhom kollha. Għaliex? Għax it-tfal barranin ma jafux bl-Ingliż, imma tortana. Għax aħna ma nlimnihomx. Jiġifieri din hija xi ħaġa li mhux tort tal-barranin, tortana, mhux tal-barranin, tortana. Jista' jkun forsi ma integrajnihomx. Jista' jkun forsi iġibu skuża minħabba li jgħidulek għax Malta għandkom żewġ lingwi, għandkom il-Malti u l-Ingliż, dik veru għandha żewġ lingwi, imma l-lingwa Robert, il-lingwa diretta tagħna, ngħidulhom min jgħidli l-ewwel tagħna hija l-Malti. L-ewwel aħna fil-Kostituzzjoni għandna
il-Malti u l-Ingliż huma l-lingwi uffiċjali. Eżatt. Imma l-Malti huwa lingwa nazzjonali. Nazzjonali, eżatt. Issa, dan issejħu l-bilingwiżmu. Aħna għandna żewġ lingwi. Imma sempliċi li ma tfissirx waħda jew l-oħra, tfisser it-trej flimkien. Il-bilingwiżmu mhux tagħżel jew din jew dik għax ikkella spiċċajt waħda. Il-bilingwiżmu tfisser nużhom it-tnejn, dak tfisser bilingwiżmu żewġ lingwi flimkien. Il-tfal hemm bżonn, u anke l-kbar ovvjament għax it-tfal jibru. Jitalmhom it-tnejn mhux nażel waħda, inkeċċu waħda jew l-oħra. Jien ngħid jekk inti taf bil-Malti biss, ħażin, mhux ħadd timxi, trid taf bl-Ingliż. Jekk taf bl-Ingliż biss ġo Malta, qed titlef ħafna. Għax għandek opportunità tkun taf lingwa oħra u tlifta. Jien meta nara tfal ikellmuhom bl-Ingliż biss, ngħidlhom daw qed tittelfuhom. Ngħidlhom kważi inti qed tagħmel att kriminali kważi, għax il-dat tfal għandek ċans ittihom rigal ta' lingwa oħra u qed tiġħadulhom. Issa min jgħidlek u jaqbduh il-Malti, u s-somet jikbru jaqbduh, mhux veru. Taf x'jaqbduh? Malti ta' kemm jiddubbaw. Malti ta' teftif. Eżatt, eżatt. Jitilfu l-vokabularju. Il-ġmil ta' lingwa huwa meta inti taf ħafna vokabularju. Jien għandi din it-tazza qudiemi bħalissa. U l-ilma tagħha mhux misħun da. Dal-ma fitel. Jiġifieri l-ma fitel tfisser li dan qabel tajtuli inti għamilt misħu, għamilt ilma biex ġibtu bit-temperatura li inti taħseb li tottalija. U prosta ta' ġveru tottalija. Issa. Tagħmel riklaw. Issa, jkollok tfal illi jgħidulek kemm jaħraq, kemm sħun, għandna l-kelma fitel, għandna jismot, għandna jbaqbaq, għandna l-fwar, għandna jikwi. Daw kollu ma vokabularju li inti dawn titalmu. Mhux mill-iskola? L-iskola ma jgħalmawx l-affarijiet. L-iskola mu kif tikteb mbagħad mod korrett. L-iskola tgħalmek il-mekkaniżmi grammatikali. Imma kif titkellem dak kon ngħidu fl-antik ta' minħoġor ommok. Il-lingwa minn hemm titgħallimha sewwa u dir-rikkezza ta' vokabular toħodha minn tkun tifel jew tifel. Issa ħa noħra il-ma fitel. Semmejt il-bilingwiżmu. Taħseb li forsi peress li l-Ingliż huwa lingwa internazzjonali huwa forsi iktar popolari mill-Malti fuq medda internazzjonali, forsi qed itellef jew forsi xi darba qatt jeredika l-Malti. Dik hija issa fidejna. Dika fidejna. L-Ingliż illum kif tajjeb inti sar il-lingwa universali. Ngħidu l-lingwa franka, ġifieri l-Ingliż m'għadux il-lingwa ta' Gran Brittanja. Kważi fl-Ewropa u anke barra mill-Ewropa. Tmur fejn tmur b'xi mod bl-Ingliż qed inqeda. Ġifieri jiena dejjem ara ma taħsbux li qed ngħid xi ħaġa kontra l-Ingliż. L-Ingliż inħobbu immens, jien naqra bl-Ingliż kuljum naqra bl-Ingliż. Meta kont nistudja għal għalliem aħna kienu jgħidulna nażlu żewġ lingwi, żewġ suġġetti mhux lingwi, żewġ suġġetti. Jien għażilt l-Ingliż u l-Malti. Għax inħobbu immens l-Ingliż. Għax naraf ir-rikkezza tal-kultura, tal-letteratura rikka immens u beruq fondi li għandhom, insomma. Issa, jekk aħna nħallux l-Ingliż jeqerdilna l-Malti, dak mhux huwa kull qerdunna, kull aħna qerdnieh. Fil-Ingliż fih nifsu ma sjab l-ebda ħsara lill-Malti. Jekk aħna nkunu kapaċi, nkunu għaqlib biżejjed, Insibu bilanċ. Insibu l-bilanċ u nitalmuhom tajjeb, iż-żewġ lingwi tajjeb it-tnejn. U għandna llum kull opportunità. Jiena il-bilingwiżmu huwa vantaġġ. Li aħna minnu kunu żgħar nafu bl-Ingliż huwa vantaġġ kbir. Hemm pajjiżi sa ftit ilu l-Italja kienu hekk, illum m'għadhomx hekk. Sa jiena f'50-60 sena ilu l-Italjani kienu jitqansħu biex jitalmu l-Ingliż għax mhux jitalmu minnu jkunu żgħar. Illum ma dixek, illum ħafna żgħar jitalmu l-Ingliż minnu jkunu żgħar. Aħna kellek il-vantaġġ għax konna kolonja eċetera, li aħna konna l-Ingliż nitalmu minnu jkunu żgħar dik hija vantaġġ kbir. Imma da ma jfissirx li ma titgħallimx il-Malti. Jien ngħidulhom, tiftakru dak il-miżjin ta' dari jkun bil l-Ingliż u l-Malti mhumiex miżjin li jekk jitla' din ħadd inżel din, le mhumiex hekk. Jgħixu flimkien għaliex le. Naqbel. L-aħħar mistoqsija. Trevor Zara, x'futur qed jara għall-lingwa Maltija? Din hija mistoqsija għax diffiċli ħafna. Ma nħobbx nagħmel mistoqsijiet sempliċi. Jalla. Mhux faċli għaliex hemm ħafna fatturi. Jien ngħid illi għandna bżonn u hawnhekk għandna nappell lill-awtoritajiet. Ħadd gost ħafna li
bil-ġimgħa l-oħra, il-President ta' Malta, l-Eċċellenza tiegħu Dr. George Abela, nieda kampanja għall-użu tajjeb tal-Malti. L-Eċċellenza tiegħu il-Malti jħobbu ħafna, il-Malti jafu tajjeb, u jien naf xi ngħid, għax George Vella huwa Żejtuni u jiena nafu sew, apparti mill-kariga tal-ola kariga li għandu fil-pajjiż tagħna. Ma naf kemm iħobbu l-Malti, jħobbu mod ġenwini ġifieri. U nieda dil-kampanja li ġabar laqdiet tal-Malti kollha flimkien u qegħdin naħdmu ġifieri għarżu. Imma ejja ninsew għalissa din il-kampanja tant sabiħa li nieda il-President. Imma l-awtoritajiet kollha kemm huma nħoss li mhumiex jagħmlu biżżejjed. U ħanajdlek, ħantik eżempji żgħar. Nitkellmu mill-qasam tal-edukazzjoni jew in ġenerali. Għaliex ara xiġri, pereżempju, nagħmlu x'imkien sinjali l-Ingliż biss. Għaliex ma nagħmlux il-Malti fuq u l-Ingliż taħt. It-tnejn dak il-bilingwiżmu. Il-bilingwiżmu mhux qed nagħżel ħan nirrepetlat l-ewwel. Mhux nagħżel it-tnejn. Jekk jiena mort fi sptar, għax m'għandix ikolli ngħidu s-sinjaletika dik, is-sinjaletika, ġifieri s-sinjali sewwa miktubin. Għaliex m'għandix narhom it-tnejn flimkien. Imma l-ajruport għax m'għandix narhom. Il-Malti hemm bżonn ikun preżenti anki miktub. Għaliex inkella ara xiġri, wara għaliex tibda tintilef il-lingwa. Jekk jiena mort fi skola u jien nara miktub, Headmaster's Office. X'ħan nibda ngħid? Headmaster. Mort fl-office tal-Headmaster. Eżatt. Imma kieku jani nara uffiċċju tal-kap tal-iskola, jien mort l-uffiċċju. Għax inti malli tara dik ħad tidħol ġo moħħok. Jiġifieri aħna nabżu l-awtoritajiet għandhom bżonn jagħmlu dan l-isforz b'mod pożittiv biex il-Malti jkun preżenti l-ħin kollu. Tirċievi avviż mill-Dipartiment tal-Gvern għandu jkun biż-żewġ lingwi, bil-Malti u bl-Ingliż. Ġifieri bħala integrazzjoni mhux biss integrazzjoni ta' popli, imma integrazzjoni ta' lingwa. Ta' lingwa. Anki li semmejt l-ewwel jiena mit-tfal tal-iskejjel, hemm bżonn naf li qed issir ta' xi ħaġa, imma forsi għadha ma saritx b'mod strutturat. Hemm bżonn li l-awtoritajiet qed ngħid tal-edukazzjoni jagħmlu pjan studjat kif il-tfal barranin nagħmluhom jitkellmu bil-Malti. U mhux għax il-ħed sempliċement anki nara qed ngħid ħed qed tara xi ġrilek, pereżempju, ninfluwenzaw anke aħna. Għax inti qed tara inti ħed mistress, ħed master, ħed master. Kemm darba joħroġ mhux bil-fors. klim bl-Ingliż. U fimni, ma fiha xejn sa ċertu punt, imma jekk tkun esaġerata mbagħad. Jekk ħafna drabi sempliċiment qiegħda f'idejn kap tal-iskola. Ikollok kap tal-iskola jkun sensittiv għalija u jgħallimhom l-tfal. Ikollok kap tal-iskola ieħor jew oħra illi u iva kellimhom mhux xorta fehmuna bl-Ingliż u mhux qed niftehmu. Dik m'għandniex aħd il-gburija illi lingwa tagħna nożżuha. Issa aħna ma ninsewx aħna pajjiż żgħir ta' ftit nies, jekk ma noħdux ħsieb il-lingwa, hemm ċans li nitilfuha. Jekk ma nħdux ħsiebha. U hawnhekk irid idħlu l-awtoritajiet. Jien nappell l-awtoritajiet biex jagħmlu sforz kbir li f'kull ħaġa qabel ma jagħmlu għaliex kien kampanja jagħtuha isem bil-Malti u naraw il-Malti preżenti l-ħin kollu. Naqbel miegħek perfettament, ġejna għat-tmiem tal-programm, nirringrazzjak tal-li kont magħna. Grazzi lilek. Pjaċir ħafna b'din l-intervista għax kienet informattiva u anki kienet patriottika wkoll. Nisperaw ukoll. Trevor, nisperaw forsi nerġgħu nintaqgħu fil-futur qarib. Sakemm nerġgħu nintaqgħu għal programm ieħor Globalist, jiena Robert Henry Buġejja u Trevor Zara nsemmulkom.